Halek mal-qawma, niksbur imħaf saltnatek blat-tmiem. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, grazzi lilkom muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħut il-eżis l medin nofru dil-Quddisa b'ringrazzjament lill-Madonna ta' Pino. Ekku fil-Vanġelu ser naraw il-Ġesu li jfakkarna li juddilja waħna l-frigej. Ek l-importanza li fl-azzjonijiet tal-ħajja tagħna nibqgħu dejjem maqudin ma' Ġesu. U biex nitħejju tajjeb bħal dan il-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int li sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int li mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int li ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti l-ħajja tal-fidi tiegħek, inti l-glorja tal-umli u lena tal-ġusti. Fit-tieba tiegħek isma' t-talb tagħna biex aħna nixtiequ dak li wetna nimtlew dejjem bil-kotra tal-ġid tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien il-kelma ta' Alla baqgħet tikber u toktor. Barnaba u Sawl wara li temmew il-ministeru tagħhom f'Ġerusalemm reġgħu lura u ħadu magħhom lil Ġwanni li jgħidulu wkoll Marku. Fil-Knisja ta' Antjokja kien hemm xi profeti u għalliema. Barnaba xmun li jgħidulu n-Niger, Luċju minn Ċireni, Manahim li kien trabba ma' Erodi it-Tetrarka u Sawl. Darba waqt li kienu qegħdin iqimu lil mulej u jisumu, l-Ispirtu Santu qalilhom: għażlu li malaj lil Barnaba u lil Sawl għax-xogħol li għalih se jeħtilhom. Imbagħad wara li samu u talbu, qiegħdu jdejhom fuqhom u bagħtuhom. Għalhekk huma mibgħuta mill-Ispirtu Santu niżlu sal-Ewkja u minn hemm telqu bil-baħar għal Ċipru. Meta waslu Salamina bdew ixandru il-kelma ta' Alla fis-sinagogi tal-Lut. Il-kelma tal-mulej. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli kollha. Iħenna għalina Alla u jbarikna, idawwar għal fuqna id-dija ta' wiċċu biex jinarfu fuq l-art traqatek fost il-ġnus kollha is-salvazzjoni tiegħek. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Jitennew il-ġnus u jannu bil-ferħ għax treġi l-popli bis-sewwa u l-ġnus fuq l-art inti tmexxihom. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ifaħruk il-popli o Alla, ifaħruk il-popli kollha. Ibarikna Alla u tibża minnu l-art kollha minn tarf għal ieħor. Ifaħruk il-popli o Alla. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu d-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qolla leħnu u qal: min jemmen fija ikun qiegħed jemmen mhux fija imma f'min batni. U min jara lili ikun qiegħed jara lil min batni. Jien hu d-dawl li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Min jisma' kliemi u ma jħarsux, jien ma nagħmilx ħaq minnu, għax jien ma ġejtx biex nagħmel ħaq mid-dinja,
iżda biex insalva lid-dinja. Min ma qdar lili u ma jilqax kliemi, hemm min jagħmel ħaq minnu. Il-kelma li jett tkun hi li tagħmel ħaq minnu fl-aħħar jum. Għax jien ma jett xejn minn moħħi, imma kien dak li batni, jiġifieri l-Missier li ordnali xi ngħid u nitkellem. U jien naf li l-ordni tiegħu hija l-ħajja ta' dejjem. Dak li ngħid jien ngħidu kif qal li l-Missier. Il-kelma tal-mulej. Hekk fil-ħajja tagħna nistgħu ngħidu aħna mdorrijin bid-dawl. Id-dawl jagħtina ċerta sigurtà. Hekk fejn forsi sassinilu ġieli konna nkunu nimxu pereżempju fid-dlam x'imkien, imbagħad forsi nixelu xi xema x'ħin imur id-dawl. Hekk illum nistgħu ngħidu d-dawl qiegħed magħna l-ħin kollu. L-elettriku dejjem jaħdem, għandna l-mobile fil-but, jekk inkunu f'xi sitwazzjoni ta' dlam x'imkien, naqbdu noħorġu l-mobile u naraw ftit dawl. Però dik il-ftit dawl li nuru, anke bil-screen tal-mobile biss, laqas hemm bżonn nixelu t-torċ, tkun biżżejjed biex tenna narfu fejn nistgħu mmiddu l-passi tagħna, biex tenna nfittxu dak li nkunu qegħdin insibu. U f'dan il-kuntest nistgħu nifhmu aktar x'qed jgħidilna Ġesu fil-Vanġelu. Ġesu qalilna jien hu d-dawl li ġejt fid-dinja biex kull min jemmen fija ma jibqax fid-dlam. Permezz tar-relazzjoni tagħna ma' Ġesu, permezz tal-qari tal-kelma talla li twassalna biex niltaqgħu mal-moħħ ta' Ġesu, mal-ħsieb ta' Ġesu, nistgħu npoġġu aktar għad-dawl l-emejjel tal-ħajja tagħna u l-emejjel tal-oħrajn. Ħafna drabi jekk aħna ngħixu l-ħajja tagħna kif jidrilna moħħna jew kif tpinġija d-dinja li għandha tkun il-ħajja, nistgħu bla ma nkunu nafu ninqabdu f'xi sqaq. Nistgħu bla ma nafu nidħlu f'kamra mudlama. Fejn għalina nafu fejn hu kollox, però nispiċċaw nistgħu naqgħu x'imkien għax fil-verità ma nkunux qegħdin naraw. Il-Vanġelu jagħtina perspettiva differenti. Pereżempju, waħda mill-affarijiet li jindikalna l-istess Vanġelu hi li Ġesu ġie xandar il-kelma ta' Alla u li di l-kelma ta' Alla għedem sal-eternità. Waħda mill-affarijiet li tenna nifmu l-kelma ta' Alla li ma ħarsux lejn il-ħajja tagħna, lejn il-mument ta' issa, bħalli kieku dak il-mument ta' issa u l-eternità. Però l-kelma ta' Alla, id-dawl ta' Ġesu, jista' jenna nifmu il-ħajja tagħna kollha kemm hi kif inhi. Jenna nifmu li l-iskop tal-ħajja tagħna mhux issa, għalkemm aħna msejħin inkunu ferħana issa, però aħna msejħin biex ġurnata waħda ninaqdu ma' Alla fis-sema. Il-kelma tal-Alla d-dawl li tagħtina tenna nifmu li bħalissa kif kienet l-esperjenza ta' Ġob, sew jekk kien ferħan, sew jekk għandi l-ġid, sew jekk m'għandix, dak kollu jiddependi minn Alla, l-mulej tagħni, l-mulej ħadli kien jgħid Ġob. Allura tenni l-kelma tal-Alla ma nintrabax iżejjed mal-mument ta' issa, tenni ma ninkwitax iżejjed għal xejn. Għalhekk jew illum aħna qegħdin hawn għal din il-qudiesa, qegħdin nisemgħu l-kelma tal-Alla, daqt nirċievu l-Ewkaristija, dawn huma laqgħat kbar ma' Ġesu, ejjew inħalluh jagħtina d-dawl. Issa l-mulej lilna jkellemna bil-mod il-mod fil-qalb tagħna. L-importanti li aħna nagħtu kasu u nħallu lilu jibdilna bil-mod il-mod. M'għandniex nippretendu li l-bidla tkun minn issa għal issa jew millum għal għada.
Jekk Alla jkun irrid, iva dik tista' sseħħ. Imma n-natura tgħallimna li l-bidla ddum bħal meta tiżra siġra. Tiżraħħa tħawwilha, imbagħad l-ewwel tikber ftit, tagħmel l-ewwel snin ma tagħtix frott, u imbagħad tibda tagħti l-frott fi żmienha. L-ebda siġra ma tagħti l-frott is-sena kollha, imma s-siġra tagħti l-frott f'perjodi skont kif in-natura tagħha tippermetti. U l-istess fir-relazzjoni tagħna mal-Alla. Ikun hemm mumenti li fih din il-kelma tinżera, imbagħad ikun hemm mumenti oħrajn li fiha tagħti l-frott. Għalhekk jew inkomplu ħallu lilna nfusna nesponu lilna nfusna quddiem Ġesu, quddiem il-kelma tiegħu, inħalluh jiżra din il-kelma u jew nitolbuh biex bil-qawwa tal-Ispirtu din il-kelma dan it-tħeġġiġ li tagħtina l-kelma iħalli il-frott fi żmienu. Fiskiet nitolbu fuq dan. Issa nqumu bil-wifqa biex irresqu t-talbit tagħna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqfijiet tas-saċerdoti biex il-Knisja tkompli tkun dejjem mezz biex id-dawl tiegħek jiġi muri l kulħadd. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanina għalina l-koll għal kull wieħed waħda minna biex infittxu dejjem aktar id-dawl tal-kelma tiegħek. Ħalli bekk il-ħajja tagħna tkun azzjoni tagħha tkun aktar imdawla. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanina l-Pellegrini College jżuru dan is-santwarju u dawk li jsegwu permezz tal-mezzi soċjali. Għamel li dan il-post ikompli jdawwal lill-ġens Malti. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbu bi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin inġeddu, intressaqtna lejk u tajtna sehem min-natura tiegħek, Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu u l-ħaruf tal-għejd tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk dan il-ferħ tal-għejd imxerred ma' kull imkien fid-dinja
il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinxġulek innu ta' glorja u bleda itennulek. Qaddis, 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 mlejja Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulejn. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulejn tilgħin ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulejn, inxandru bil-feħl għaw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatlilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jeġfel ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Ħanna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħanna lina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mstiedna għall-ikla tal-ħaruf.
il-ġisem ta' Kristu. Tkuni mbirek mulej għal dejjem, u mbirek li sema disnijek. Alleluja, alleluja. Int li laqti sema u l-ard, Alla kbir mulejn tal-aroni, Sultan qawwi, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem, u mbirek li semqa disnijek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġnida. Addis qawwi, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem, u mbirek li semqa disnijek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkuni mbirek mulej, tkuni mbirek mulej għal dejjem, u mbirek li semqa disnijek. Alleluja, Kristu għamil mewt, Kristu jsal tal-ħaj. Alleluja. Kristu għamil mewt, Kristu jsal tal-ħaj. Alleluja. Il-Kristu tal-ħlejja, Is-sit u s-sultan, bebi fuq il-mew, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u fonija. Kristu għammil mew, Kristu jsal tal-ħaj. Alleluja. Nitolbu. Ijaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej, biex kif għarraftu il-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu.
Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.